Ġie firmat ftehim sabiex binja storika fil-ġnien Romeo Romano f'Santa Venera li se tiġi rrestawrata tibda toffri esperjenza edukattiva. Il-binja li sissa kienet magħluqa għal kollox għal pubbliku issa se tiġi amministrata mill-organizzazzjoni Nature Trust sabiex tintuża bħala spazju li fih se jsiru attivitajiet u proġetti adattati b'mod partikolari għat-tfal. Dan l-ispazju se jagħti każ tal-abiltajiet differenti ta' tfal għax huwa wieħed aċċessibbli kemm għal min għandu diżabilità fiżika kif ukoll għal persuni fuq l-ispettru tal-awtiżmu. Il-President tan-Nature Trust Vincent Attard irrimarka li l-organizzazzjoni tiegħu laqgħet din l-idea ta' ċentru edukattiv b'dirajn miftuħin. Ħajkun qed jaraw kif jagħmlu pruning ta' siġar, kif jagħmlu ċertu proġetti li huma bħalissa qed jagħmlu kif l-iskejjel biex iseppu l-komunitajiet. Ħajkollna wkoll attivitajiet relatati mal-ilma li huma pereżempju ħafna minnhom qed jagħmlu proġetti biex iżommu l-ilma, hawnhekk għandna eżempju żabieħ ta' ġibjun antik se jkunu qed jaraw kif jaħdem. L-idea huwa li aħna l-istudenti ntuhom lodda biex huma mhux biss jitkellmu fuq l-ambjent imma jistgħu jagħtu semhom biex ikomplu jtejbu. Dan iċ-ċentru ta' edukazzjoni fil-ġnien Romeo Romano se jagħti l-opportunità li tfal biex jedukaw ruhom iżda b'mod u manjera aktar informali. Hija l-viżjoni tagħna wkoll li naraw li nofru spazju lit tfal fejn jistgħu jitgħallmu dwar l-ambjent naturali, il-bogħod mill-bankijiet tal-iskola u fl-ambjent naturali nnifsu. U allura flimkien ma' Ekoskola rajna kif binja li inizjalment kienet se tinbidel f'Kitchen Garden, tinbidel f'ħabb edukattiv dwar l-ambjent fejn it-tfal tagħna jistgħu jinqalgħu il-barra mill-iskola u jiġu jitgħallmu propju f'ambjent naturali. Il-Ministru Dalli spjegat li dan il-proġett ta' ċentru ambjentali se jqarreb lill-istudenti lejn in-natura filwaqt li r-restawr tal-ġnien se joffri post ieħor għall-familji b'sens ta' tranquillità fil-qalba taż-żona urbana. Jispjegat ukoll li sabiex il-Gvern iwettaq il-weda elettorali li jinvesti 700 miljun euro f'aktar ġonna u spazji miftuħa fis-7 snin li ġejjin, is-sena d-dieħla se titwaqqaf aġenzija li se tikkoordina ħidma bejn diversi entitajiet fosthom kunsilli lokali biex twettaq diversi proġetti differenti minn pocket parks bħal dak li għadu kif infetaħ f'San Ġwan għal spazji akbar bħal ġnien Viktor Kalvanja fil-Mosta li tlesta is-sajf li għadda. Preżenti għat-tnedija kien hemm ukoll il-kap eżekuttiv tal-Wasteserv Richard Bilocca li sostna fuq il-bżonn li jinħoloq bilanċ bejn il-wirt arkitettoniku u tgawdija tal-ispazju b'mod partikolari mit-tfal. Ix-xogħlijiet fuq dan l-ispazju fosthom xogħol ta' restawr qed jitmexxew mill-Greenserve filwaqt li l-entità Parks Malta se tkun responsabbli għall manutenzjoni.